Jidher ċar li tlifna ir-rispett lejn xulxin u jekk ma jkollniex ir-rispett ma jistax ikonna dialogu. Hekk iddikjara l-President ta' Malta George Vella waqt konferenza li trattat l-importanza tal-Għaqda Nazzjonali, fejn ma naqas dialogu bejn esperti u anke il-pubbliku in ġenerali. Preżenti wkoll għadd ta' qadiet non-governattivi. Meta aħna għadna ħanamlu konferenza għall-Għaqda Nazzjonali, għatta ċar fil-bidujen ma kienx frasna li din ħanamlu xi konferenza li biha insewwu kollox u niġu kollha naħsbu l-istess u nitkellmu l-istess seduta waħda. Isem iktar adattat kien ikun biex innaqsu l-firdiet li għandna fostna. Il-kap tal-Istat kompla li fil-poplu Malti hawn qasmiet kbar, fosthom in-nuqqas ta' tolleranza ta' idejat differenti u anke partiġjanizmu li biżmien qed jiggrava u qed iwassal biex idajjifna bħala poplu. Hemm ħafna suġġetti fejn hemm ħafna firdiet. Firdiet kbar, firdiet kemm ikbar u anke mbagħad firdiet ħafna kbar li anke fil-bidu sejjaħtilhom kważi gandotti. Però jekk ma ħnissi nibdew nittakiljaw dawn waħda maħna sa naslu qatt. George Vella stqar li meta kienu qed jorganizzaw din il-konferenza beżaw li din aktar se toħloq firda milli tnaqqasha. Madankollu dan ma kienx il-każ għax il-parteċipanti kollha urew beħġarhom il-bżonn li tiżdied l-għaqda fost il-poplu kollu. Jien irrid ngħid li wara das-sigħat kollha ta' interventi konvint u ferħan immens illi kellna dibattitu kien ċivilizzat immens, l-interventi kollha kienu rispettużi u kulħadd għal dak li kellu jgħid. Il-President ta' Malta wiegħed li dan il-proċess mhux se jaqfaw iżda se jkompli. Dan hekk kif ittieħdet nota ta' dak li jżid il-firda f'pass fid-direzzjoni t-tajba biex il-ġenerazzjoni li jmiss nadula pajjiż aħjar milli sibna.